Illum se naqra 3 siltiet minn ktieb għalija klassiku, magħruf ħafna l-iktar minn ġenerazzjoni ta' qabilna, jismu Raġel bil-Għaqal tat-tabib Giuseppe Gallia. Min issa naqra l-ktieb kollum kif għattilkom, imma se naqra biss 3 siltiet u għażil daw 3 siltiet minħabba l-fatt li huma 3 siltiet deskrittivi u miktubin b'Malti mirqum ħafna, Malti li bil-mod il-mod qiegħed jintesa. Naħseb il-ġenerazzjoni ta' warajja u tarġa ta' warajja għajla se jifmu iżbuħija ta' deskrizzjoni ta' dawn it-3 siltiet li se naqra. L-ewwel silta hija kapitlu numru 1 li tiddeskrivi il-post fejn kien jgħix Marco Falzon, il-karattru ewlieni it-tajjeb f'dan ir-romanz. Mela kapitlu 1 mill-ktieb Raġel bil-Għaqal tat-tabib Giuseppe Gallia, dan ir-romanz kien ħareġ lejn l-aħħar tas-snin 30 il-bidu tas-snin 40, ġifieri fi żmien il-gwerra. L-ewwel taqsima kapitlu 1. Dik il-għolja ta' wara l-mellieħa, miksija bi blat aħrax, iġġib taħta ir-ramla tal-għadira u minn fuqha il-ħarsa tinfirex sa fuq il-gżejjer ta' Kemmuna u Nofs Għawdex. Imbeda mill-lat tal-ħajja, imħadna miskiet, imfewħa mis-satar u l-plejju. Dik l-għolja ta' Santa Marija donna hija l-amara ta' ħemda u faraġ. Hemm fuq, qalb il-bniedem għajjiena mit-tiġrib tal-ħajja, imdejqa mir-rassa u midbiela mill-leluq tal-ibliet, tista' ssib is-serħan li jennija, il-wisa li jaħjija, ġifieri li jagħtiha l-ħajja, u l-beraħ li jwetija. Hemm fuq il-għajnejn jinfetħu fid-dawl u s-safa ta' sema ikħal daqs in-nier, fil-waqt li s-sider jimtela b'nifs ħieles li jwieti s-saħħa u jkattar il-qawwa. Hemm fuq dik il-għolja dejjem isaltnu l-ħemda u s-sliem. Irwiefen u xita, xemx u difa ġifieri b'nazzi, jgħaddu bħal ħolma u ma jħallu l-ebda bidla fuq dak il-blad żonqri li jaf meta nħolqod din il-gżira tagħna u ġarrab dak kollu li għadda minn fuqha. Sena wara oħra fil-milja ta' żminijiet fuq dik l-għolja dejjem nibet u xettel is-satar, ġmiel u żina ta' hemmhekk. U kull rebbija dik is-siġra baxxa u sfiqa donna ġeżza suf tissieħeb mal-plejju u r-riġnu biex jiksu brieħa li taxxaq dak il-blat. Imbagħad donna titnissel ħajja ġdida, ħajja bieżla ta' setqa u ta' risq. In-naħal ħawtiel, ġifieri bieżel, joħroġ bl-eluf mill-imġiebaħ, jażel u jiġbor l-oħla ptir mill-wart ta' bosta l-wien, fil-waqt li gremxul, srieb, ballottri u magħhom eluf ta' ħlejqiet oħra jidru jitkaxkru, jaqbżu u jtiru kull fejn wieħed jixħet il-ħarsa tiegħu. U kollha flimkien bil-ħsejjes irqaq tagħhom kif ukoll biż-żarżir, bis-seksik u t-twerdin bla majeda jinżġu bħal lanja ħelwa li ixxaħxaħ il-ġisem u tħannen ir-ras, tnissel telqa u ġġib in-nas fil-bniedem. Matul il-jum ix-xemx tiżreġ bis-sħana tagħha kollha u dak il-blat ċari jinkewa hekk li ħadd ma jkun jista' jirfes fuqu għax fuq dik il-għolja kif iddur ma kien hemm ebda siġra li bil-frijaj tagħha mferxa tista' ddellel lil min ifittex il-ken tagħha. Ma kien hemm ebda dwejra fejn wieħed jista' jdabbar rasu. Biss fuq il-quċċata sewwa kien hemm daqsxejn ta' dar għolja u weħeda kienet tixħet ruqa ta' dell fuq dik il-għolja kif iddur. Dik id-dwejra għolja imperċa fuq il-quċċata donna mwiżna bej sema u ilma ma kellha xejn xi telfi l-għaddiera tal-għaġeb li tħaddan mill-art u mill-baħar
sa fejn twassal il-għajn. Kienet dar żgħira, żewġ kmamar isfel u fuqhom orfa b'setaħ qudiema. Bib baxx jissakkar bi stanga tal-ħadid, twieqi żgħar magħluqin b'qafas tal-ħadid u ċint mola qasba idur mas-setaħ kollu. Dik id-dar imwarba min-nies donna kienet mibnija biex fiha jsiru ħwejjeġ bil-moħbi. Madankollu hemmhekk ħadd ma kien jersaq għax is-sit tad-dar kien magħruf bħala bniedem li jagħmel isħarijiet u li kellu ħila jħaddem setat li ħadd ma jilħaq magħhom. U hemm jintemm l-ewwel kapitlu u se naqra issa silta oħra, se naqra parti minn kapitlu 15 fejn jiddeskrivi l-awtur ta' Biblu Zegalja jiddeskrivi kemmuna kif kienet fl-imoddi fi żmien meta isseħħ l-istorja ta' dan il-ktieb Raġel bil-Għaqal. Kapitlu 15 parti minnu. Kemmuna, il-gżira żgħira minsuba bejn Malta u Għawdex, milquta mill-kurrent tal-fliegu u mħabta bla għedu mill-baħar dejjem imewweġ, qatt ma kienet infittxa min-nies ta' dawn il-gżejjer, mhux biss tintlaħaq bitwejjir kbir, iżda ma fiha l-ebda ħajr u matur l-ebda ħajt tal-kenn. Miknus minn irjieħ qawwija, miksi bi blat aħrax u mikxuf għal kull taqlib tal-arja, il-Maltin qatt ma ħassew ġibda lejn dak l-iskoll u ma dejjem tawħ il-ġemp, iżda fi żminijiet tal-ġrajja tagħna kienu mhux biss jistkerħu il dik in-naqra ta' gżira, iżda wkoll jibżaw jersqu lejha. F'dawk iż-żminijiet kemmuna kienet magħrufa bħala bejta tal-ħallilin tal-baħar. Kien hawn xnija li l-kursari Saraċini kienu jistaħbew biex xniebek ħfief tagħhom, xniebek jiġifieri xwieni żgħar, fid-daħliet tal-blat qoli ta' dik il-gżira minn kienu jaqbżu bħal il-pub fuq l-ixprunari tal-insara u mawġejjin minn sqallija jew fuq id-dajjes li baħru bejn Malta u Għawdex. L-ebda qluħ ma kien jgħaddi mingħajr taqtih il-qalb minn ħdejn dik il-ħolqa ta' gżira għax dejjem kien ikun hemm biża' li jaqbżu fuqu is-sibbiena torok. Fl-erin mudlama tal-blat ta' kemmuna kienu jiltaqgħu bil-moħbi il-pirati, il-kursari u l-ħallilin tal-baħar biex jaqsmu bejnietom il-ġid u l-ġabra li jkunu ħatfu jew biex jiftehmu kif jagħtu s-salt jew iħejju n-nasba tagħhom. Min jista' jgħid dawk l-erin waħxija ta' kemmuna xraw isir fis-satra tagħhom. Furbani jaqsmu bejnietom is-serq li jkunu dabru. Oħrajn jiġġieldu jitlewmu fuq is-sem li messhom u iklied bil-kif u xorb qawwi u sakra u dbaħrit bla l-ġiem ta' nies ħorox li kienu tilfu kull rażna, nies ta' qalb xierfa li jgħixu fid-demm, li jitqabdu bla mistrieħ, nies li llum kmandi u sidin ta' xniebek u ta' kull ġid, iżda għada jistgħu jaqgħu l-sira u jintrabtu mal-muqdif. Hemm tintemm it-tieni silta u t-tielet silta li se naqra se mmorru f'kapitlu 19 mill-istess ktieb fejn għandna deskrizzjoni tajba ħafna tal-karattru l-ħażin Miju Mekkek. Kapitlu 19. Miju Mekkek kien ħodbi, faqmi u werġ. Kellu idejh twal, wiċċu mfaqqa, xuftejh ħoxnin, ġbinu wiesa, ħuġbejh waqfin, ħuġbejh ġifieri s-sufta għajnejh, u għajnejh jibru bħal ta' seqer. Għalkemm ħodbi kien ħafif u għalkemm ikraħ kien jaf jindieħes man-nies. Kellu moħħu jilħaqlu u kellu xeħta kbira biex jitkixxef għawar ħaddieħor. L-inqas għamża, l-eħfef ħarsa, kien minnu fih jaqbadhom u jifhem it-tifsira tagħhom.
kien jindaħal f'kollox, jerfa' salib kulħadd, jassess dejjem u jħuf kull imkien, dejjem medi fuq ajru. Ħsiebu x'jagħmel dak u x'qalet dik u xewqtu biex jisma' it-tqasqis fuq in-nies. Bis-seksik u bix-xekkik tiegħu kien seħħlu jiġbor ħafna tarif fuq xtur in-nies u b'dak it-tarif kien jinqeda għal ġid tiegħu nnifsu. Miju qatt ma fittex xogħol iżda kien jgħix tajjeb. Ħafna kbarat kienu jqabduh jagħmlilhom xi qadja bil-moħħbi. Oħrajn kienu jitolbuh jagħtihom id-dawl fuq xi ħwejjeġ mostura. U kien hemm min kien iqabdu jitkixxiflu xi għawar u dejjem jaqdi lil kulħadd. Isib it-tarf tal-praspar l-aktar imħabbla, jikseb tarif fuq il-ġrajja l-aktar mostura u jaqbad in-nases l-aktar imħawda u ta' dan ix-xogħol kien jitħallas tajjeb. Għax barra li kien iserraħ lil min iqabdu, dan kien ukoll jaqbillu jxaħmu sewwa biex iżommlu ħalqu magħluq. Dan il-Banavak kien jaf lil kulħadd u kien mitħla ta' ħafna nies għalkemm mhux dejjem kien ikun milquh fuq wiċċ l-idej. U kellu x'jaqsam ma' rjuż kbar u kien jiltaqa' magħhom bid-dier jew bil-moħħbi. Skont għaliex u fuq ix kienu jkunu jridu jkellmuh. Iżda ma ħadd ma kien ta' ġewwa daqskemm kien mal-ħakem. Dan kien jinqeda b'miju fil-ħafna ftieta u dbabis li kienu jinqalawlu u x-xekkiek lill-ħakem kien jaqdih mill-aħjar. Għax barra milli jħallsu tajjeb, Diego Alagona kien jibqa' jafulu u kien jaqbes għalih f'kull ma kien jeħtieġ. Madankollu Diego Alagona u Miju Mekkek għalkemm ma kienux ta' qata waħda, kienu marbutin flimkien b'rabta ta' qelt li ma kienitx tista' tinħall u għalkemm aktarx wieħed ma kienx jaħmel lill-ieħor u t-tnejn fil-qalb ta' qalbhom kienu jixtiequ jeħilsu minn xulxin, iżda ħadd minnhom ma kien jissogra jiksira mal-ieħor għax kienu jibżgħu minn xulxin. Kull wieħed minnhom kien jaf il-għawar, il-qelt u t-taqriq tal-ieħor. Imma kien ikollu jibqa' sieket u jżomm fommu magħluq għax jekk jikxef lill-ieħor jinqabad huwa wkoll. Hekk Alagona u Mekkek kienu femmuha li kien jaqblilhom jgħinu wieħed lill-ieħor u kienu mexjin tajjeb flimkien. Alagona kien jaf li bħala ħakem in-nies ma tantx kienet taħmlu u kien dejjem bil-biża' li tqum xi rewwixta li ttajru minn fuq is-siġġu tal-ħakma. Għalhekk imseba' jnejn biex jikxef liċken ċaqliqa u għal daqshekk ħadd ma kien jaqilgħu daqs Miju. Il-għajnuna ta' dan Alagona kien jeħtieġ wkoll fit-taħwit u fil-għawġ li kien hemm bejn il-familja tiegħu u dik ta' Falzun. Min-naħa l-oħra Mekkek kellu rrieħ fil-qala bil-għajnuna tal-ħakem. Min jaf kemm il-darba Miju sapruħu f'nases li ħareġ minnhom bis-saħħa ta' Alagona u mhux darba jew tnejn brieħet il-ħakem Miju seħħlu jikseb tarif li kien jiswilu ħafna għal ħsibijiet ta' moħħu. Għalhekk malli l-qaddej tal-ħakem iltaqa' ma' Miju u emżu, ix-xekkiek bla telf ta' żmien qam minn fuq ix-xriek ta' ħdejn il-bieb tal-imdina fejn kien jissajja min jidħol u joħroġ mill-belt u telaq għal wara l-qaddej. U hemm tintemm it-tielet silta mill-ktieb Raġel bil-għaqal ta' José Gallia.